Nat wissa bidu għall-interventi minnaħa tal-Kunsilliera u għalhekk nibda bil-insejjaħ mill-ewwel lil Carmi Subbonici u mbagħad wara lil Herbert Messina Ferrante. Il-lista tal-interventi tal-Kunsilliera huma attwal u allura nistidinkom biex iżommu mal-ħin. Sinjura President, Aziz Kap, Aziz Viċi Kap, Aziz Segretarju Ġenerali u Aziz Segretarju Organizzattiv. Ħbib tiegħi, Kunsilliera. Il-Partit Nazzjonalista qiegħed f'mument storiku ieħor. F'mument meta s-soċjetà tagħna qiegħda għal darb'oħra tasal f'deċiżjonijiet tad-dijak li trid li jkollha. Il-partit bħalma kien ser jibqa' protagonista u interpretu tas-soċjetà fil-vuċijiet sħaħ tagħha. Dan kien għadu u jibqa' partit kbir. Wieħed li jara l-polz tal-pajjiż huwa direttament viċin tal-poplu. Ftit snin ilu, il-partit kien għażel bħala linja ta' ħidma tliet kelmiet: xogħol, ġustizzja u libertà. Tul dawn is-snin kollha, il-poplu għażel li jafdallu r-responsabbiltà tal-Istat Malti inżammu quddiemna l-importanza u l-valur tagħhom. F'ebda moment ma nistgħu ngħidu li abbandunajna waħda minn dawn il-pedamenti, anzi, f'kull żien ħaddimnihom it-tlieta bil-qis u d-direzzjoni li ħaqhom, proprju għax nemmnu fihom bil-konvinzjoni u mhux għall-konvenjenza. Il-liberta żammejniha bħala fus importanti fil-ħajja taċ-ċittadin tagħna. Kull persuna tgħid li trid, tgħix kif trid, tibni ħajjitha kif trid. Ftaħna aktar opportunitajiet, kabbarna l-valur tad-demokrazija, kabbarna l-libertà f'dak li hi u f'dak li għandha tkun. Però ma morniex għall-libertinaġġ, għat-taħwit għal-liġi tal-ġungla. Ipproteġejna l-soċjetà kontra l-impożizzjoni, l-arbitrarjetà, l-arroganza. Ħadd ma jimponi fuq ħadd, imma fil-libertà jrid jikkonvinċi l-oħrajn. Ma wrejniex il-ħbieb, il-bieb ta' barra lil min fis-soċjetà ma jaqbilx magħna. Żammejna t-triq tan-nofs ta' dawk li huwa sewwa u li jagħmel ġid lis-soċjetà tagħna mingħajr esaġerazzjonijiet la fl-ekonomija u wisq inqas fis-soċjetà. Il-ġustizzja, l-id l-oħra importanti li żammitna għaddejjin. Il-partit neħħa diversi forom ta' ġustizzja, ġib drittijiet tal-ċittadini tagħna, biddel il-qrati tagħna, il-ħin kollu daħħa liġijiet ġodda fil-Parlament li jżidu l-paċi, l-istabilità u l-bon ordni bejn il-Maltin u l-Awċin. Tul dawn is-snin rajna tnaqqis drastiku fil-kawżi pendenti b'aktar minn 50% bħalma komplejna naraw tnaqqis fir-rata tad-delinkwenza. Dan grazzi għall-ġudikatura tagħna u s-servizz tal-Korp tal-Pulizija fejn żidna wkoll il-membri tal-ġudikatura u għandna taħriġ iktar twilu b'saħħtu għar-rekluti, però xorta nibqgħu determinati sabiex innaqsu iktar. Din is-sena ser nippreżentaw abbozzi oħra tal-liġijiet li komplu jnaqsu mid-dewmien fil-qrati u li indirezzaw aktar id-delinkwenza b'mod partikolari bżidiet fir-reati kontra attakki lil membri tal-Korp tal-Pulizija. Il-ġustizzja tagħna hija bbażata fuq valuri li jagħtu dinjità lill-persuna umana, il-valuri li kabbarna fuqhom il-ġustizzja soċjali. Fortunatament għalina żammejna li nħarsu li nipproteġu lil min huwa minn taħt, li nipprovdulu l-għejxien billi nkabbrulu l-kwalità tal-ħajja. Li ma protezzjoni akbar jista' jagħti gvern jekk mhux li jagħmel ħiltu u jagħti l-isforzi tiegħu sabiex ikattar ix-xogħol? Iva, kien hemm żmien meta kien hawn ħafna nies bla xogħol. Niftakru dak iż-żmien meta gvern Laburista ma setax joħloq iktar postijiet ta' xogħol ħli fl-aħħar tliet xhur qabel l-elezzjoni u daħħal 8,000 ruħ jaħdmu mal-gvern. Dik kienet is-soluzzjoni li dal-partit ma ħaddanx. Anzi, tul is-snin kompla jinvesti sabiex illum għandna madwar 150,000 ruħ jaħdmu. Pajjiżi oħra għandhom ir-rata tal-qattiela, jridu jieħdu miżuri drastiċi fl-ekonomija, jżidu t-taxxi, ikkeċċu n-nies minn fuq il-postijiet tax-xogħol, inaqsu mis-salari, jaraw il-vellijiet, ġlied u dimostrazzjonijiet li kull ma huma qegħdin jagħmlu hija jżidu u jaggravaw l-ekonomija tagħhom. F'dan ix-xenarju ta' ekonomiji falluti u kważi folluti, aħna qegħdin imbagħtu wkoll. Però dak li għaddej ħadd ieħor minnu jisir kemm isir diskors baljat minn ħadd ieħor m'aħniex imbagħtu aħna. Ix-xogħol għalhekk jibqa' priorità għax permezz tiegħu qegħdin inkomplu nipproteġu lis-soċjetà lil ħaddiema u lil ġustizzja soċjali. Permezz tax-xogħol nassiguraw
l-poplu li fel tajxin, il-libertà, il-ġustizja. Il-Prim-Ministru għamel sew li kompla jinvesti u jikkonċentra fuq ix-xogħol. Għalhekk waqt li ħaddieħor jonqos, aħna qegħdin nikbru. Danna fuq aħna u l-oħrajn, però fil-politika ma nistennewx li jkollna t-tifħir jew rikonoxximent, anzi jkollna t-tmaqdir. Anzi, qegħdin propri fil-mument, meta hemm ħafna li jridu jmaqdruna, juru bistampa kera, jippruvaw jikkonvinċu lin-nies li hawn kollox ħażin meta l-fatti huma differenti. Ħbib tiegħi, ma nħallux il-ħatt ieħor jipprova jikkonvinċina li ma m'għamilniex pajjiż kbir bil-ħidma tagħna. Ma nħallux min idaħħal id-dubju fuq il-vitalità, l-enerġija u s-suċċessi li għandna nirreġistraw. Naraw l-istampa sħiħa u mhux biex biċċizzar il-partit f'dawn is-snin kollha kien taħt it-tmexxija ta' kapijiet ta' kwalità, viżjoni li jridu l-ġid lill-poplu u li żammewna għaddejjin. Nibqgħu rilevanti u ser nibqgħu naħdmu għax għamilna l-ġid. U kabbarna, żviluppajna għax aħna verament progressivi. Taħt Lorenz Gonzi ħadna nifs ġdid, dem ġdid, mimli ħeġġa u determinazzjoni biex nidblu u nirreformaw. Żammejna l-programm u ddim problemi li bħalhom ħadd qabel mara. Kriżi ekonomika u finanzjarja mondjali, il-gwerra ċivili fil-Libja, it-taqlib ġenerali fil-reġjun, l-inkwiet politiku ekonomiku fl-Ewropa. Ħadd ma kellu u sinċerament. Nixtieq nara x'diżastru kien ikollna kieku ma kienx hawn dan il-gvern. Ħdimna m'aħniex perfetti, anzi nibqgħu naġġornaw lil nfusna ma' żminijiet, però tafu li hemm qegħdin naħdmu għas-sewwa u l-ġustizzja soċjali. Ħafna jistgħu jikkritikawna u jriduna nkunu populisti mal-moda ġenerali, però ħadd ma jista' jneħħilna mill-lumiltà li nagħmlu dak li huwa sewwa. Il-poplu għandu fiduċja fina u jridna nibqgħu l-Partit Popolari li mmexxi s-sewwa kif inhuwa, li jaħdem għas-sewwa b'saħħa u konvinzjoni. Ħbib tiegħi, tippretendux minna li ser immorru lura minn dan. Jekk nagħmlu hekk jiġrinna bħal dak il-melħ li jitlef imluħtu, jixtuħ barra u jirfsu fuqu. Sakemm jibqa' dal-partit nibqa' nittama li ħadd ma jkun ittantat li jmur il-kontra. Pajjiżna politiċi ta' konvinzjoni jrid bħal m'għandu f'dal partit. Politiċi li ma jċedux sabiex jagħmlu dak li huma jaraw li mhux ser imur kontra s-sewwa ta' dak li jmur kontra l-ġustizzja, dak li jmur kontra l-libertà, ta' dak li jmur kontra x-xogħol. L-Ankritana hemm huma. Jekk f'dan it-taqlib intellhom l-Ankritana, il-maltemp mhux ser joqgħod lura imma jkaxkarna. Nagħlaq bil-kliem ta' Tony Blair. Values do not change, but times do. And now, as before, our values have to be applied anew in changing times. Grazie, Habib. Grazie, Tarn.